Ollum se nitkellmu dwar ċertu nies illi għalkemm għandhom il-mobile, dan il-mobile iħalluh warajhom. Jien kont naħseb li għax tal-familja tiegħi, imma fil-verità nofs Birkirkara jagħmel hekk. U hemm xi ħadd li meta jċempli lilkom joħdilkom raskom. Da għandek mobile siebi, M'għandek xi? Veru mandi. Vera toqgħod minn il-mobile? Għandi u ma nużax. Ejwa, Le waqs irrid, għallajt waħda u tajta. għandi. U ġorru miegħek. Ejja. Ora, mhux bħal dawk li jħalluh warajhom huma biex taqbadhom weda. Ma naħorġux miegħek ma nużax. Id-dar ma nsejtu. Ejwa, Le nżommu. iżommu. Tfal nżommu. Id-darrija ta' Ieħor da, issa jekk jippruvaw jaqbduk x'jagħmlu. jabduni. Ma tinkwetax li jista' jkollhom bżonnok u int ma tkunx. Il-mara ta' taqbadni. Ejwa, għandi ma mxiet fuq it Imma kif jista' jkun mhux biċċajta nofs Birkirkara. Nsejtu. Saħalajtu dar. Ħaġġennuni ħaġġennuni. Nsejtu. Għedli. Le m'hemmx ngħidlek hu, imma tinkwetax li eżempju jippruvaw jaqbduk u ma jaqbdukx. Jistennew jaqbdu nid-dar mbagħad. Ġieri ċempilek xatt li jdum jitkellem ħafna fuq il-mobile. Laqta, Taqtalu. laqtalu, nsaxħalem. الطفل كبير يعدم Naqtalu, għax niddajjaq. Il-istra. Min? Ma xħalajt bejda. S-soltu. Imma d-dum. Id-dum. Imma mara jew raġel. Lizzet marata. Naqtalu, għax niddajjaq. Ja, ma tanġi bħalawin. Taqtalhom fil-qasir. Ja, xtal-familja, il-bicċa kbira ċemplu. Naqtalu, għax niddajjaq. Kolli għab titnoqt nitkellem, ma dikx nejdlu maġra ta' Għallu li qed ngħid ħafna, ħalqu li ħalq banana. U intom, iġġorruh il-mobile, tafu nies li ma jġorrux il-mobile u iktar minn hekk. Ġieli ċemprilkom xi ħadd li joħdilkom raskom. Fidejkom.